Studenti li qed jistudjaw l-arti u d-disin fl-MCAST qegħdin jesebixxu l-proġetti tagħhom bi preparazzjoni għal festival li l-Istitut għall-Arti Kreattiva jitella kull sena. L-istudenti li qegħdin fit-tieni sena tal-korsijiet rispettivi esploraw diversi materjali. Fost il-materjali saru proġetti tarti biċ-ċeramika u fuq it-tila kif ukoll oħrajn relatati mad-dinja tal-moda u t-tessuti. Waqt l-esibizzjoni fil-kampus tal-Mosta, tkellimna ma' żewġ studenti fejn tawna toma żgħira ta' dak li ħolqu waqt l-istudji tagħhom. Studenta qaltilna li l-proġett tagħha ħada fin-natura b'mod speċjali fuq it-tjur fejn qiegħda tisebixxi ammont ta' qasafar maħduma mit-tafal. I was looking at different birds and how they fly. I was looking at photography of them. And then I tried to capture those feelings in these birds. Studenta oħra li tkellimna magħha spjegatilna kif għamlet pultruna li tinqasam fit-tnejn war li kienet ispirata mis-solitudni li wieħed seta' għadda minna waqt il-pandemija. U bażikament din tinqasam fit-tnejn. Tkun waħda u jekk eżempju tħiġi ħabibtek jew hekk tkun tista' taqsamha fit-tnejn u jistgħu joqogħdu beda ħdejxu. Intant id-deputat prinċipal tal-MCAST, Dr. Tatjana Kirkop, saħqet kif parti mill-kurrikulu tal-MCAST joffri mhux biss it-teorija, iżda esperjenza ta' xogħol fil-prattika. Parti mill-hands-on experience illi il-kors jinkludi. Allura l-istudent mhux biss jitgħallem it-teorija bħala aħna istituzzjoni vokazzjonali, imma jitgħallem ukoll mod ħafna importanti hija kruċjali għalina li jitgħallem għax qed jagħmel l-affarijiet. Dr. Martina Karwana, id-direttur tal-Istitut għall-Arti Kreattiva, innotat li din l-attività qed tipprepara għal 5 edizzjoni tal-ICA Festival li ser tkun wirja estensiva ta' dak li jsir fl-istitut. Bitnej tal-Lulju nnedu il-festival, il-5 edizzjoni tal-MCAST ICA Festival, spazju kreattiv. Allura nħeġġu n-nies ukoll jiġu spazju kreattiv fejn jistgħu jaraw wirja ta' xogħol iżjed estensiv li jorbot li jaqqat dak kollu li nagħmlu hawnhekk ġol l-istitut.